L-għada li Mario De Marco għamilha ċara li jitlaq biss jekk ikeċċih Simon Busuttil, il-kap tal-Oppożizzjoni għażel li ma jweġibx mistoqsijiet dwar il-viċi kap tiegħu. Viċi kap li għal snin twal gawda minn xogħol li ma ħallas salih mingħand persuna li jissemma fil-Panama Papers. Xogħol b'valur ta' 34,000 euro li ħlas salih sar 5 snin tard wara li l-każ ħareġ fil-midja. It-tnejn fil-għaxija, Simon Busuttil sejjaħ il-midja biex jitkellem dwar il-każ tal-fjuwil tal-karozza tiegħu u x'in issemma isem De Marco der li ma ħax gost. Kienu ġurnalisti minn midja oħra li l-ewwel qajmu l-każ it-tnejn fil-għaxija. Kaw xi ħadd li għandu mistoqsijiet? Mela le. Aħna prezzek tagħmel mistoqsijiet tim fuq dan is-suġġett. Ħu paċenzja, għamel mistoqsijiet fuq dan is-suġġett. Jekk għandek mistoqsijiet fuq suġġetti oħra jkollna opportunitajiet oħra. X'il-problema ma twiġibx fuq Mario De Marco? Il-bieraħ qal li jirreżenja biss. Fuq Mario De Marco kemm il-darba wieġibna. Xi ħadd ieħor m'hawnx mistoqsijiet, nixtieq nirringrazzjakom. Grazzi ħafna. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista li kelmuna fl-aħħar sigħat fissru kif ir-reazzjoni ta' Busuttil ġejja mill-fatt li fil-Partit Nazzjonalista żdiedet il-pressjoni biex isir xi ħaġa dwar il-każ De Marco u x-xogħol fid-dar tiegħu. Fissru kif l-artikli ta' Simon Merċieqa, awtur tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista, ma kinux l-uniċi li poġġew pressjoni fuq Busuttil. Saħansitra kienet id-dikjarazzjoni ta' De Marco nnifsu li poġġiet l-ikbar pis fuq il-kap tal-Oppożizzjoni, għax kif jgħidu, issa l-ballun jinsab f'saqajh.